In-nuqqas taqbil dwar il-ftehim kollettiv tal-lecturers tal-MCAST qed ikompli ħalli impatt negattiv fuq l-edukazzjoni tal-istudenti u li jista' jibqa' magħhom wara li jispiċċaw l-istudji tagħhom. Dan intqal fi stqarrija maħruġa minn studenti tal-MCAST hekk kif tħanna f'sena ġdida u għadu ma ntlaħaq l-ebda qbil fuq il-ftehim kollettiv tal-għalliema tal-MCAST, ftehim li issa ilu l-iskada il fuq minn 3 snin. Fl-istqarrija l-istudenti fakru li propju ftit tax-xhur ilu bdew petizzjoni bl-isem End the Academic Limbo li fost l-oħrajn waslet għal diskussjonijiet fuq livell parlamentari, protesta fuq il-kampus tal-MCAST bil-parteċipazzjoni ta' mijiet ta' studenti u protesta oħra quddiem il-Ministeru tal-Edukazzjoni. L-istudenti spjegaw li d-direttivi qed joħolqu numru ta' sfidi f'ħajjet l-istudenti fosthom l-assignments u l-eżamijiet beluf ta' studenti tħallew kompletament fidlan dwar il-futur akademiku tagħhom. Dan apparti li qalu li bħalissa l-istudenti jinsabu inkwetati hekk kif m'għandhomx idea jekk se jagħmlu l-eżamijiet meta l-perjodu tal-eżamijiet jinsab wara l-bib. Intqal ukoll li ftit tal-jimilu l-President tal-MUT Marco Bonnici appella lill-Gvern ta' Robert Abela sabiex b'mod immedjat ikompli d-diskussjonijiet ħalli jintlaħaq bil iżda sa issa il-Gvern għadu jkaxkar saqajh. Intant il-Partit Nazzjonalista ilu żmien twil jappella sabiex il-Gvern ta' Robert Abela jagħti lill-lecturers tal-MCAST dak li jixirqilhom. Dan fil-waqt il-Partit Nazzjonalista sostna wkoll li d-dewmien għal qbil qed ikompli jaffettwa l-kwalità tal-edukazzjoni f'pajjiżna.